F'din il-priedka li Ġesu priedka f'Nazaret semma lil dik l-armla wkoll lil Naaman. Smajtu għal is-sugħa tiegħu. Ilħqu sibu il-qari li ħajjurikom hawnhekk. Għal dawk li għandhom id-drawwa sabiħa illi jsegwu il-qari hija xi ħaġa tajba, hija drawwa kommendibla ħafna għaliex inkunu qegħdin nittraw ukoll naraw fejn huma l-kotba tal-Iskrittura u nsegwu l-qari sewwa. Meta Ġesu qalilhom ħafna kienu mġiddma f'Iżrael fi żmien Eliżew il-profeta u ħadd minnhom ma ndaf ħlif Naaman is-Sirjan. U kif sebdew jisimgħu hekk in-nies li kienu fis-sinagoga irrabjaw, ma baqgħux kalmi, qabduh xaħtuh il-barra u rridu jarmuh minn fuq is-sisa l-isfel il-Ġesu. Imma għaliex daqshekk rabja? Ġesu qed jgħidilhom illi Alla kapaċi jisalva lil min irid avolja huwa fil-bod. U intom li intom hawnhekk wilkom tisimgħu l-Iskrittura muqrija u pritkata u qiskom qegħdin twarbuha, Alla kapaċi jisalva lil dawk li huma fil-bod. Ara ma taħsbux li intom xi nies privileġġjati il għaliex Alla mhux Alla tal-lut biss, imma Alla huwa tal-ġnus kollha. U dik il-ħaġa ma setgħux għalija. Mela jew naqraw din l-istorja ta' Naaman, jew l-ewwel parti minnha. Din iktib ta' Slatin kapitlu 5. Issa Naaman, kap tal-eżerċitu tas-sultan tas-Sirja kien raġel stmat u onorat ħafna ma' situ, għax bih il-mulej kien tal-ħelsien lis-Sirja. Iżda dar-raġel qawwi u qalbini kien mġiddem. U s-Sirjani kienu joħorġu f'qatat u ġibu il-sira minn art Iżrael tifla żgħira li saret għaddejja ta' mart Naaman. U di qalet lil-sitta: "U kieku siti imur quddiem il-profeta li hemm fis-Sammarija għax hu ifejqu mill-ġdiem tiegħu." U Naaman daħal jarraf lil sidu, ġifieri lis-sultan, u qallu: "Hekk u hekk ma qalet it-tifla li minn art Iżrael." U s-sultan tas-Sirja qal: "Mur u jien nibgħat ittra lis-sultan ta' Iżrael." U telaq u ħa miegħu 10 talenti tal-fidda u 6,000 xekel tad-deheb u 10 tibdiliet ħwejjeġ. U ġieb littra lis-sultan ta' Iżrael li kienet tgħidlek: "Issa malli tasal din littra qara, jien inkun bagħtlek lil Naaman għaddej tiegħi biex tfejqu mill-ġdiem tiegħu." U ġara malli s-sultan ta' Iżrael qara littra illi ċarrat ħwejġu u qal: "Jaw jien Alla bis-seta li mmewwet u nagħti l-ħajja biex dar raġel bagħt li nfejjaqlu raġel mill-ġdiem tiegħu. Kunu għafu waraw li hu qiegħed ifittex fuq xi ikollu xi jgħid miegħi." U ġara malli Elisew, ir-raġel Alla, sema lis-sultan ta' Iżrael ċarrat ħwejġu li bagħat lis-sultan jgħidlu: "Għaliex qattajt ħwejġek? Ħajġi għandi issa u jkun jaf li hemm profeta f'Iżrael." Imbagħad Naaman ġib iż-żwiemel tiegħu u l-imriekeb tiegħu u waqaf f'bieb id-dar ta' Elisew. U Elisew bagħat missaġġier jgħidlu: "Mur inħasel 7 darbiet fil-Ġordan u laħmek jerġa' jiġik u inti tindaf." Iżda Naaman għadab jew inkorla u telaq u qal: "Ara jien ħsibt li hu żgur se joħroġ lejja u jsejjaħ isam il-mulej Alla tiegħu u jxejjer idu fuq il-part il-marida u jfejjaq l-imġiddem. Jaqgħu abana u farfar mhumiex xmajjar ta' Damasku aħjar mill-ilmijiet kollha ta' Iżrael. Ma nistax ninħasel fihom biex nindaf?" U dar u telaq imgħaddab. U l-għaddej tiegħu resqu. U kellmu qalu: "Missieri, kieku l-profeta qallek tagħmel xi ħaġa kbira ma kontx tagħmilha. Kemm aktar meta qallek inħasel u ndaf." Imbagħad niżel u għodos 7 darbiet fil-Ġurdan skont kelmet ir-raġel Alla u ġismu reġa' sar bħal ta' tifel żgħir u ndaf. U reġa' mar għand ir-raġel Alla u l-qata kollha tiegħu u x'in wasal waqaf qudiemu qal: "Ara, issa naf li m'hemmx Alla fl-art kollha ħlief f'Israel." Amen. Din l-istorja ħelwa u struttiva ta' Naaman se naqsmuha fit-tlieta: il-qagħda ta' Naaman, il-reżistenza ta' Naaman u l-fejqan ta' Naaman.
bekk forsi nkun nistgħu nsegwu aħjar x'qiegħed jiġri f'din l-istorja li Ġesu oġbu li jirreferi għalija waqt waħda mill-pridki tiegħu. Naaman kien raġel famuż, raġel imlaħħaq, raġel f'pożizzjoni prestiġjuża ħafna, imweġġaħ mill-kemm dawk ta' fuqu kellu s-sultan biss. U taħtu kellu ruxmata soldati illi jikmandhom huma jobdu mill-ewwel għax kien il-kmandant tagħhom. Għandna raġel allura li kien politikament imqabbad, ħafna nies jixtiequ li jmorru għand xi ħadd biex jirranġalhom. Meta tkun fil-politika u raġel kien Naaman kien propjament dan ir-raġel. Raġel ukoll kuraġġjuż, min jaf kemm il-darba illi mexxa l-armata tas-Sirja fil-battalja, kien raġel ukoll influenti, kien kapaċi wkoll jagħti anke parir lis-sultan rigward deċiżjonijiet strateġiċi u militari li kellhom bżonn jitlu għalihom, kien raġel ta' poter u fuq kollox kien sinjur. Milli naqraw vers 5 illi dana Naaman meta ddeċida li jmur fis-Samarija biex ifittex lil dan il-profeta Elisew, ħa miegħu 10 talenti tal-fidda, 6,000 shekel tad-deb, anke jekk ma tafx x'inhu shekel, laħa 6,000 shekel tad-deb. Ħa somma sostanzjali, ħa somma kbira, u 10 tibdiliet ħwejjeġ. Ġifieri għandna raġel sinjurun, però kellu difett wieħed. Kien mġiddem. U ħafna nies li kważi ma jonqoshom xejn f'din id-dinja, mbagħad issibbilhom dik il-ħaġa li ttelfilhom il-gost kollu tagħhom. Il-familja tagħhom hija mkissra pereżempju. Tifhem. U nistgħu ngħidu d-dinja dubbiena fil-vażett tal-fwieħa ta' dar raġel. Kien imġiddem. U aħna kif nafu il-ġdiem fil-Bibbja huwa stampa ta' dnub. Il-ġdiem hija marda kattiva u terribbli. Illum hija kontrollata ħafna. Rajt li fadal 200,000 persuna u ftit iżjed li huma mġiddma. F'Malta sa 30 sena ilu konna mmorru nżuru l-Zeppi il-mġiddem. Kien imġiddem fiż-Żurrieq. Mbagħad qishom beżżawna ma bqajniex immorru. Illum uffiċjalment m'hawnx imġiddma f'Malta. Però dari fi żmien Ġesu, fi żmien Elija kien hemm ħafna imġiddmi, kienet marda kontaġjuża ħafna tittieħed li kien inkrepattiva ħafna għaliex tibda laħmek jibda jitħassar. Jekk pereżempju għandek il-qiegħ ta' saqajk bil-ġdiem u tirfas musmari u ħġieġa, qasbis tħosshom. Allura ovvjament infezzjoni wara infezzjoni sakemm tispiċċa tmut qasir il-għomor. Hija kienet għada marda terribbli li żjed li teżisti llum fl-Indja. Però il-Bibbja tuża din il-marda bħala stampa ta' dnub għaliex il-bniedem midneb fil-waqt li huwa midneb u jinsab allura f'periklu imminenti ta' telfien fl-infern, kważi ma jafx bija, ma jħoss xejn. Il-problema tagħna bnedmin hija fil-waqt li aħna offendejna lil Alla għatih u b'mod mill-iktar ingrat, kważi kollox għaddej normali. Bħalli kieku mhux xejn. U għalhekk il-Bibbja tuża l-ġdiem, il-bniedem ġiddem ma jibqax iħoss. U kapaċi wkoll li jagħtiha ħadd ieħor. Hija marda li teqirdek u finalment toqtlok. Naaman meta sema illi xaq ta' tama. Tajjeb, mar kellem lill-sultan, is-sultan pront kitiblu ittra, kiteba lill-sultan ta' Izrael. U da meta rċivija ħaseb illi hu da qed jipprova jaqbad miegħi. Mela jiena kapaċi infejja lill-imġidmin meta dik xi ħaġa ovvja kulħadd jaf biha. L-imġidmin dak iż-żmien kienu inkurabbli. Kienu infatti jitkaċċew mis-soċjetà jgħixu f'kolonjalihom u kulħadd jibża minnhom. U allura meta qallu bagħtlek dan il-raġel biex tfejjaquli mill-mart tal-ġdiem. Però mbagħad Elija
Elizew sema اللي وصل dan il-ġeneral Naaman u għallu batu għandi biex ikun jaf li hemm profeta f'Iżrael. U allura dana Naaman resaq għand Elizew u kif resaq b'dik il-gburija u ostentazzjoni tiegħu dan in-nies kbar li huma għandhom poter ikun iridu li jkun hemm il-purċissjoni magħhom vera u jkun hemm il-protokoll u kollox. U resa vers 9 jgħidlek li Naaman ġib iż-żwiemel tiegħu bl-imriekeb bil-karrijiet tiegħu ġifieri u waqaf f'bieb id-dar ta' Elizew. Iva, għalfejn għad ir-reżistenza ta' Naaman. Naaman, alright, mar biex iżur lill-profeta, però mar b'din is-sens ta' gburija illi jrid juri kemm għandu u kemm huwa importanti. Salmo xejdilna xi wħud jiftaħru bil-karrijiet u xi wħud biż-żwiemel tagħhom. Imma aħna se niftakru f'isem is-sit Alla tagħna. Le, u li Alla huma differenti, u li Alla il-tifkira tagħhom, allura it-tama tagħhom hija biss falla l-imbierek. Frattant il-bniedem fl-istat ta' telfin tiegħu meta għadu l-bot minn Alla, tajjeb, qed iserraħ fuq dak li għandu, fuq dak li jpossiedi, huwa bniedem gburi. U dik hija l-problema tal-mitneb. Huwa gburi u laqqas biss jinduna kemm huwa gburi. U allura il-profeta meta dana wasal quddiem il-bib tad-dar tiegħu, Elizew bat messaġġier jgħidlu mur inħasel 7 darbit fil-Ġurdan u laħmek jindaf. Laqqas biss indenja illi joħroġ ikellmu. Għalfejn? Tiftakru għal-istoria meta il-mara Sirofenissa marret wara Ġesu u tgħajjat biex ifejqilha lill-binna u Ġesu ma tax kasa ma kellimiex. Għalfejn għamlilek biex jittestja. Biex jittestja. U jibdi targumenta miegħu fl-aħħar imbagħad Ġesu qalilha kbira l-fidi tiegħek mara. It-tifla tiegħek tkun infejqa. U Elizew adotta l-istess atteġġjament. Bat sempliċi għaddej tiegħu. Messaġġ. Kmant u weda. Mur inħasel, kmant. U tindaf, weda. U dak dik hija il-Alla li tiġi f'dik il-pożizzjoni illi narfu illi kbar u famużi u sinjuri kemm aħna aktar ma' ħadd ieħor qudiemu ħadd l-istess. Għax kollha dimbu u neqsin mill-glorja tal-Alla. U allura Alla kulħadd huwa l-istess, ir-rimedju għal istess għal kulħadd. Int min int, wasalt fe wasalt, mur inħasel 7 darbit fil-Ġurdan u laħmek jerġa' jġik u inti tindaf. Illum il-ġurnata il-messaġġ huwa aktar ċar u aktar mimli, emmen fil-Mulej Ġesu Kristu, kmant. Emmen poġġi l-fiduċja tiegħek fil-Mulej Ġesu Kristu. U l-weda u tkun salvat. Frattant Naaman hawnhekk qiegħed jirreżisti, għandu ċertu pretenzjonijiet. Ippretenda dan illi meta jasal allura Elizew ħajoħroġ u ħajamil ġifogu tiegħu u x-show u ħajkun hemm tat-teatrini kollha. Illa ovvjament Naaman kien raġel ta' stima, kellu reputazzjoni tiegħu u xtaqgħod din ir-reputazzjoni tibqa' intatta, tibqa' mingħajr ma jimittifsa. Frattant il-trattament li rċieva kien totalment differenti milli pretendaw. U allura Naaman għadab u telaq. Meta ra illi ovvjament kien tant diżappuntat illi qed jistenna mod u jsib metodu totalment differenti. Metodu ikollna ngħidu umiljanti. Naaman irrabja, ovvjament għax ħassu inġurjat, insulentat u umiljat. Għaliex hija xi ħaġa redikola, il-kmant li taħ mur ħassa 7 darbiet meta aħna nafu l-ġdiem ma jitnaddafx.
billi tmur toqgħod f'xmara għal 7 darbiet. Il-kmant, iva, il-kmant meta aħna nibdew nisimgħu l-Evanġelu għall-ewwel darba. U allura nifhmu illi il-fiduċja tagħna ma tix tkun fina nfusna u x'kapaċi nagħmlu aħna. Jew x'kapaċi jagħmel ħadd ieħor għalina, il-fiduċja tagħna tkun imwaħla, imsamra fuq wieħed biss. Is-Sid Ġesu Kristu. Bħalma Mose qolla s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ jitolla bin il-bniedem Ġesu ġifieri biex kull min jemmen fih, kull min ħares lejh ma jintilifx. Iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għall-ewwel dawn il-ħwejjeġ meta nibdew nisimgħuhom forsi ma jagħmlux sens. U iva ma jagħmlux sens, infatti Pawlu jgħid fl-ittra tiegħu illi l-bniedem naturali, ġifieri li għadna il-bogħod mill-grazzja t'Alla, għadna ma ħaddanniex is-salib. Il-bniedem naturali ma jilqax il-ħwejjeġ li huma tal-Ispirtu t'Alla għax huma blu għalih. U jien nista' ngħid personalment meta smajt l-Evanġelu l-ewwel darba 20 sena, ħassejtu bluwa u rreżistejt bħalma minn Naaman u qed nissuġġerixxi li intom ukoll jekk tmorru lura u taħsbu kemm irreżistejtu għall-Evanġelju. U forsi xi wħud fostna li mhumiex Kristjani għadkom tirreżisti sal-ġurnata tal-lum. Għaliex? Għax il-bniedem naturali ma jqaħħomx il-ħwejjeġ tal-Ispirtu t'Alla. Għalhekk isek tkellmu biċ-Ċiniż. Huma blu għalih. Lanqas jista' jkun jafhom għax huma spiritwalment magħrufin. Alla l-Ispirtu Santu jrid jiftilna. Irid idawlilna qalbna biex nifhmu. Biex nifhmu il-kmant kif irċevih Naaman mur inħasel 7 darbit fil-Ġordan. Għalih kienet xi ħaġa bela, xi ħaġa ta' bluwa. U l-istess ħaġa llum. Illum il-bniedem għadu l-istess bidinbin minn Adam u Eva u għadna bidinbin sal-lum. U l-messaġġ jibqa' l-istess. Il-kultura tista' tinbidel, iż-żminijiet jistgħu jinbidlu, ir-rimedju t'Alla jibqa' l-istess. Aħna nippritkaw lil Kristu imsallab. Ostaklu għall-Lut għax il-Lut kienu reliġjużi u ħsibhom biex jagħmlu iċ-ċerimonji u l-opri tajba biex minn għalihom b'dak li jagħmlu huma jimmeritaw is-salvazzjoni. U allura il-salib ta' Kristu huwa ostaklu imma wkoll huwa bluwa għall-Ġentili. Imma għalina l-imsejħin kemm għall-Lut kif ukoll għall-Griegi Kristu huwa s-seta t'Alla u l-erf t'Alla. Alla qed jippreżenta quddiemek soluzzjoni perfetta li hija Ġesu Kristu. Li fih rridu naraw l-erf t'Alla u l-qawwa t'Alla biex jaqlana mid-dnub u jagħtina it-tindif meħtieġ. Il-Naaman kif għattilkom irreżista vers 12 ir-raġuna jaqgħu Abana u Farfar mhumiex xmajjar ta' Damasku aħjar mill-ilmijiet kollha ta' Iżrael. Ma nistax ninħasel fihom biex nindaf. Għalfejn kelli niġi hawnhekk biex nagħmel xi ħaġa redikola illi ma tagħmel sens. Għax fl-aħħar mill-aħħar il-xmara Ġordani hija magħrufa għal kemm hija mtajna, maħmuġa. Fil-waqt illi fis-Sirja hemm kemm trid xmajjar u xmajjar notfa, xmajjar limpidi, xmajjar li tittaw tara l-qiegħ tagħhom. Farfar, Abana. Ma stax nindaf nħasel fihom biex nindaf u dar u tela imaddab. Ma setax jifhem, ma stax jifhem. Il-metodu t'Alla għat-tindif. Derlu l-riżorsi tal-pajjiż pagan tiegħu kienu suffiċenti. U aħna kollha kemm aħna kif ersaqna Ġesu Kristu, ersaqna kważi nagħtu bis-sieq u ma rridux. Nirreżistu. Għax jidrilna illi il-fema tagħna, l-opinjoni tagħna, kif trabbejna, kif tgħallimna minn konna żgħar kienet il-ħaġa korretta. Kien biss wara illi l-qaddejja tiegħu affiċinawh lil dan Naaman u ppruvaw jirraġunaw miegħu. Vers 13 jgħidilna l-qaddejja tiegħu resqu kelmuh. U qalulu missieri. Terminu ta' rispett kbir lejh, missieri. Kieku l-profeta qallek tagħmel xi ħaġa kbira ma kontx tagħmilha. Kieku qallek, ara,
20 mil il-bot minn hawn hemm il-Muntanja Hermon, l-ogħla muntanja f'Iżrael. Mur itlaħħa u inżlilha għal 3 darbiet. U tfiq. Probabbilment kien jagħmilha. Għax aħna fi-stat mitluf tagħna irridu naħdmu għas-salvazzjoni tagħna. Irridu nagħmlu xi ħaġa biex nakkwistaw. U allura mbagħad ikun ħaqna foħrija, ikun ħaqna min jgħidilna prosit, irrexxielkom. U għal jgħidu kieku għallek tagħmel xi ħaġa kbira, kieku għallek pereżempju issa la ġejt u jien wasal biex nibni dar ġdida. Ejn sakemm nibnija imbagħad infejqek. Kont tagħmilha probabbli. Għax kienet xi ħaġa tqila. Issa qed jgħidlek tagħmel xi ħaġa ħafifa. Xi ħaġa li tista' tagħmilha issa stess. Kemm aktar meta qallek inħasel u tindaf. Aħna meta Alla jikkonfrontana bil-kelma tiegħu li hija aħbar tajba. Alla qed joffrilna t-tindif. Fiża jgħidilna ara issa irraġunaw miegħi, jgħid il-Mulej. Għalkemm dnubietkom huma ħomor bħal kremżi, bħassuf isiru. Għalkemm huma bojot bħal nar, inġibhom bħal borra bajda. Alla qed joffrilna t-tindif. Frattant aħna nirreżistu. Hemm storja dwar Luteru. In-nies darba marru għandu qalulu ma għajdilna x'nistgħu nikkontribwixxu għas-salvazzjoni tagħna. U Luteru qalilhom tistgħu tikkontribwixxu ħafna. Għajdilna biex nikkontribwixxu għas-salvazzjoni tagħna. Luteru qalilhom ħafna tistgħu tikkontribwixxu. Iżjed milli timmaġinaw intom tistgħu tikkontribwixxu. Iwa għamlinna lista ta' x'nistgħu nikkontribwixxu, għamlinna lista. U qalilhom taf x'nistgħu tikkontribwixxu. Il-ħafna dnubiet tagħkom u r-reżistenza tagħkom. Ħasbu ftit. Dak li nistgħu nikkontribwixxu, dak li nistgħu nagħtuh lill-Alla. Il-ħafna dnubiet tagħna. F'dawn l-idejn xejn mhux se nġib li fna naqbad mas-salib. Għanja għażiża għalina għal min jaf lil Ġesu. Meta ħan irrikorru għandu, battal il-bwiet, mur għandu eri u fallut bid-diżastru u traċedja kollha tiegħek. Mur għandu kif int. Bħalma kantajna, kif ninsab jien, le dejn u xejn. Li fl-bdemmek ħallast kull dejn. Il-fejqan ta' Naaman seħ minkejja il-protesti kollha tiegħu. Li kieku Alla joffrina salvazzjoni skont id-den tagħna, skont kemm aħna kapaċi, jew skont kemm aħna ġibna ruħna aħja ma' ħadd ieħor, m'hemmx tagħma għalina. Frattant, Naaman ipprotesta u kien ikkurat. Kien infejjaq. Kif? Bil-fidi. Is-salvazzjoni tal-Alla mill-bidu sa tmiem hija l-istess. Bil-fidi. Dak iż-żmien kienet bil-fidi fil-weda tal-Alla, dik il-weda twettqet u saret reali meta Ġesu ċeda li nnifsu biex ikun tradut, arrestat, mislub ma' salib u mat-tielet jum qam minn bell-imwiet. Bil-fidi fil-weda tal-Alla. Naaman beda biex għat għall-umiljazzjoni. Il-profeta qasbis ħareġ mid-dar u Naaman finalment għata għalija. Ġesu qal imberkin mal-foqra fl-ispirtu, imberkin dawk li jirrealizzaw illi fir-ruħ tagħhom u spiritwalment m'għandhom xejn xufru lill-Alla. Ħlief dnubietom. Jista' jkollna ħafna karrijiet u mriekeb u soldati magħna u uffiċjali u nies li dak ma joddux. U għalhekk li sew qasbis ħareġ. Ara m'intix qed impressjonani għax ġejt bit-talenti tal-fidda u bix-xekel tad-deb u bit-tibdilit tal-ħwejjeġ, le, bil-fidi. Imberkin il-foqra fl-ispirtu. Allura Naaman indirettament ammetta illi la il-poter, la r-rikkezzi u laqqas xejn ma jiswewlu għal-fejqan. F'dawn l-idejn xejn mien se nġib lift li naqbad mas-salib. Alla li tiġibna f'dik il-pożizzjoni. Illi flok ma nħarsu lejn nfusna u lejn it-taparsi tjieba tagħna.
il-ħarsa ta' ruħna innu nibdew waħluha lejn il-fejjiq tagħna, lejn Ġesu innifsu. Il-fiduċja ta' Naaman imbagħad tidher meta kien lest jobdi il-kmand tal-profeta. Mur, nħasel 7 darbit fil-Ġordan u laħmek jerġa' jiġik u inti tindaf. Ħajja ġdida tirriżulta mill-ubbidjenza tal-fidi. Jekk hija fidi, jekk inti hija fiduċja ta' vera, jekk hija fiduċja li inti taf fiha nnifsi mhux se nasal. Ħadd ieħor ma jistax jelli. Ħafna jiftaħru bil-karrijiet u bis-swieq tagħhom, imma ħanna niftakru f'isem il-mulej Alla tagħna. Meta il-fidi ġenwina tintwera billi tibda tobdi. Toqta l-kmand. Litra l-Ebrej kapitlu 4 ta' bilħaq aħna ixxandrinna l-Evanġelju bħal dawk ukoll, bħal nies fi żmien Mosè meta ħarġu mill-Eġittu. Dawk ixxandrilhom l-Evanġelju aħna wkoll u aħna llum il-ġurnata wkoll. Imma l-kelma mismuha jgħidilna ma sbitilhomx għaliex? Ma tisma' l-Evanġelju u l-Evanġelju ma jiswilek xejn. Għaliex? Għax ma temnux. Li kieku Naaman baqa' fuq l-art u mandenjax jinżel fix-xmara maħmuġa tal-Ġordan u jgħodu 7 darbiet, kien jibqa' mġiddem u jerġa' jmur lura l-pajjiżu diżappuntat. Il-fidi twassal għall-azzjoni. Il-kelma mismuha ma sbitilhomx billi ma tħaltitx flimkien mal-fidi f'dawk li semgħuha. Il-bxara tajba dwar Ġesu hija bxara fenomenali, hija bxara hija l-prova, hija l-evidenza li Alla iħobbna minkejja li aħna dewwa tiegħu. Iħobbna. Imma kien fuq hemmhekk ikkundannat kont u kkundannat tibqa'. Maħmuġ kont u maħmuġ tibqa'. Irridu l-kelma nħaltuha mal-fidi f'dawk li semgħuha. Għax aħna li hemm minna nitlu f'dak il-mistrieħ. Iva, nkun nistgħu ngħidu iva, issa naf, il-qabel kelli dik it-tagħbija ta' ħtija u ta' kundanna, issa Ġesu neħjieli. Ġesu sammara mas-salib. U s-salib huwa vojt. Għax Ġesu qeleb fuq il-mewt. Il-fidi ta' Naaman ukoll eventwalment saret dikjarattiva. Il-fidi tibda fil-qalb, pero tibda tidher minn kullum kien. Tibda tidher minn saqajk fejn tmur, minn idejk x'tagħmel, minn moħħok kif taħseb, minn widnejk x'tisma', kollox. U anke minn ħalqek tibda tidher il-fidi. Mill-istqarrija tiegħek. Mill-istqarrija tiegħek. Il-kelma jaqribek, jgħidilna l-Apostlu Pawlu, fuq fommok u f'qalbek. Jiġifieri, il-kelma tal-fidi li qegħdin nipproklamaw. Il-jekk tistqar fommok li Ġesu huwa s-sit minn hemmhekk idu nibdew. Ġesu huwa s-sit, Ġesu huwa l-kurjos huwa li mgħallem suprem fuq ħajtek li għandu dritt u għandu kuljet li jitterġik u jikmandak u jgħidlek fejn tmur u x'tagħmel għax ħalqeku u fdieku. Minn hemmhekk idu nibdew. Huwa s-sit. U wkoll temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet se tkun salvatax bil-qalb wieħed jemmen għal ġustifikazzjoni tiegħu. Ġifieri, meta nirċievu l-messaġġ f'qalbna, realment ġifieri, sinċerament, Alla jiġġustifikana. Alla l-imħallef jaqbad il-mazza tad-deċiżjoni tiegħu fil-qorti suprem, iħabbata u jgħid it-tali li qed jafda f'ibni Ġesu qabel kien ikkundannat issa m'għadux. Anzi, issa huwa meħlus u liberat minn kull kundanna u ġustifikat, hija l-kelma biblika, ġustifikat. Jiena noddu bħala ġust. Bil-qalb wieħed jemmen għal ġustifikazzjoni tiegħu u bil-fomm wieħed jistqara s-salvazzjoni. Immedjatament wara li Naaman tfejjaq mill-ġdiem tiegħu, reġa' marant ir-raġel Talla vers 15 u l-qata kollha tiegħu u x'in wasal waqaf qudiemu quddiem Eliżew ġifieri u qallu ara issa naf li m'hemmx Alla fl-art kollha ħlief f'Israel. Wasal għal konklużjoni li ddiskutejna l-erba' li għaddew. Il-reliġjoni kollha tad-dinja huma folots, għarrieqa, ma jiswewx u ma żibel. Hemm xi elementi ta' verità l-ewwelin fihom,
Pero ma jiswewx. Naaman is-Sirjan f'pajjiżu ġensu kienu jemnu f'ħafna l-lat. L-aktar wieħed popolari tagħhom kien Rimon. All right? Missa li ra fuq nnifsu il-fejqan tal-Alla. Għalissa naf. L-konvinzjoni tiegħu illi m'hemmx Alla fl-art kollha. Tmur fejn tmur. F'liema kontinent trid tmur. Fost il-popli ta' din m'hemmx Alla. Ħlief f'Iżrael. Qabel moħħu kien miftuħ. Kulħadd tajjeb, kulħadd jgħaddi, kulħadd aċċettabbli, imissa m'hemmx Alla fl-art kollha li f'Iżrael. Dik hija l-verità. Dik hija l-verità li Alla irid iwassalna biex nistqarruh bħala l-uniku ħallieq tagħna, l-uniku gvernatur fuq ħajjitna, illi aħna ġenna naqgħu nqumu mill-kman tiegħu, il-liġi tiegħu ikkalpestajnija, irfisnija taħt saqajna, offendejnieh b'kull mod possibbli, qtilna, konna morali, idolatri, nirejbu, skuntenti, imbarqmu, nidaw, minn kollox konna. U Alla jwassalna biex nistqarru is-sovranità u l-eżistenza unika tiegħu bħala Alla. Alla wieħed. Jien nemmen f'Alla wieħed. Il-missillis ta' kollox. Hemm tibda l-fidi Kristjana. Il-fidi Kristjana tkompli wkoll billi narfu li dan Alla wieħed bagħat il-libnu li niżem ismewwiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. Għanja l-inkanta pratikament kuljum jiena u fuq ix-xogħol. Kitiba Augustus Toplady. Għanja mill-isbaħ blat eterna għalija mitt. Ħallini nistaba fik l-ilma d-dem li xarrit mill-kustat. L-għada berrit. Alla huwa maddab. Irrabjat magħna. Ma dak l-għadab tiegħu taħli l-Ġesu biex jixorbu. Ġesu battal it-tazza tal-għadab talla. Issa dik l-tazza imlija bil-ħnina talla u qed joffrina biex nixorbuha. Mill-kustat l-għadab berrit u għalija huma l-fejqan fik nissaffa bħal Naaman, fik nissaffa Ġesu. Jiena mġiddem għand il-lebra. Naf illi it-tmiem tiegħi huwa ċert. Fik nissaffa però, fik nistan. L-Evanġelju kollha kemm aħna. Il-ġrajja dwar Ġesu ilna nisimgħuha mindu konna mmorru għand tannuna vera. U l-mirakli diversi li għamel Ġesu u smajnihom u l-għajnihom, forsi mbagħad l-kbirna u sirna bravi bdejn ma dak huma leġendi taf kif sirna bravi issa sirna nifhmu iżjed. Smajt li kien ifejja inkantaw u jsaffil dawk imġidma. Naraw il-Ġesu. Isaffi nies imġidma illi kienu bla tama xejn. Darba minnhom 10 f'daqqa. 10 f'daqqa. Morru u ruhkom l-qassis bħala testimonjanza. U wieħed minnhom indenja jmur lura biex jirringrazzjah. Kien isaffil dawk imġidma li tsopobtom is-saħħa b'xejn u ta' daw l-omjien imbagħad għajjat mulejja hawn li tagħmel differenza. Li tisma' l-ġrajja ta' Ġesu jew l-ewwel pass. X'se tagħmel dik il-ġrajja? Imbagħad għajjat mulejja. Ejja u fejja ruħi mtebba u l-feddej ġie u jiena sirt rebbieħ tassew kull ħin. Kif ħan nirrispondu għal dan l-intervent divin fid-dinja tagħna? Illi l-ħalli n-nifsu ġie. U n-nifsu ġie. Ma baċ eżerċti ta' anġli biex jisalvawna. Ma kienux kapaċi. U n-nifsu fl-ħam uman bħal tagħna. Li jħoss, li simpatizza ma' djufijiet tagħna biex finalment jagħti ħajtu bħala fidwa għal ħafna. U għal daqstant il-lanja tibqa' tgħid. Ir-rebħa biss fi Kristu li fdini għal dejjem. U feċni u xtrani. U feċni. Ara ma taħsibx li kont tant għaref u edukat u taf x'għandek tagħmel. Le bħal Naaman nirreżistu aħna.
nirreżistu. Kun onest mek innifsek. Kemm irreżistejt u frattant u feċni u xtrani bid-dem li żed prezzjuż. Kien l-ewwel u l-ħabni. U l-ħabni. Alla għamel l-ewwel pass, Alla ħal inizjattiva, Alla jibqa' jieħu l-inizjattiva. Kull sekonda ta' ħajjitna. Altrimenti notru naqgħu. Il-fidwa kisibli hu għax-xorob u il-kus. Xorob it-tazza tal-għada u nnifsu minn floki. Pietru jgħid il-Ġesu miet il-ġust minn flok l-inġusti. Aħna l-inġusti. Ġesu miet minn flokna. Ħapostna fuq is-salib biex inaddafna. Interessanti ferm però. X'wassal biex Naaman irċieva il-fejqan tiegħu? L-ewwel pedina tad dominos x'kienet illi mbagħad waslet biex Naaman tfejjaq. Smajtu għall-istorja. Daqsxejn ta' tifla ċkejkna. Ludija maqbuda priġuniera waqt raid, waqt battalja kontra Izrael, meħuda kontra r-rieda tagħha f'pajjiż barrani fis-Sirja u hemmhekk trid jew ma tridx tibqa' issefter lil din il-mara sinjura li tiġi il-mara ta' Naaman. U flokka kellha l-mor u l-qrusa f'qalba kontra dawn in-nies li qed iżommuha il-bogħod minn pajjiżha u l-bogħod mill-familja tagħha. Indennjat ruħha lis-sinjura tagħha tgħidilha, Sinjura, kieku jaħasra żewġek imur fis-Samarija, hemm profeta u jfejqu. Wow. Jumejn ilu għadna x'qal Mudi. Ħafna jixtiequ jagħmlu ħwejjeġ kbar għal Alla. Imma ftit huma dawk li lesti jagħmlu ħwejjeġ żgħar għal Alla. Dit-tifla hija l-eroina tal-istorja kollha. Il-hero. Li bdiet. Li waslet biex Naaman illi probabbilment kien kellu jaqta' il-karriera tiegħu fin-nofs maħabba l-ġdim tiegħu. Iva, għalkemm maqbuda f'art barranija, żammet il-fidi tagħha f'Jaħwe u tama lil ħadd ieħor. Għandhem ngħidu skont il-kapaċità tiegħek. Din ma kienx teologa, ma kienx skulara. Imma kienet kapaċi b'subajja tgħidha Sinjura, fis-Samarija, profeta, jfejqu lir-raġel tiegħek. Messaġġ sempliċi u qasir għan li tittama f'qalb Naaman. U għalfejn taħsbu li dit tifla, forse nimmaġina minn forse 10 snin, tifla jgħidilna. Għalfejn taħsbu li t-tifla kienet hemmnuta meta l-sitta qaltilha isma' hemm profeta, fejqu. Forsi bl-imġiba rżina u onesta tagħha. Forsi il-fatt kif ikkomportat ruħha ma' sitta, li rabbiet reputazzjoni tajba ma' sitta. U għalhekk ngħidu aħna, l-evanġeliżmu minn hawnhekk jibda. Li ħankunu nies kredibbli. Illi meta ngħidu kelma ma nistamgħux qisna qegħdin ngħidu ħrafa. Imma nistamaw li qegħdin ngħidu l-pura verità. U n-nies kapaċi mbagħad jirrispondu. Illum hija l-istess, aħna ngħixu f'art frustiera, sew jekk aħna qegħdin Malta, n-Niġerja, l-Awstralja. Fil-pol tan-nord, u f'din-dinja hija art frustiera, aħna pellegrini minn hawnhekk, għaddejjin. Waqt li għaddejjin fit-triqtna lejn Sion ten fuq kapaċi nagħtu tama lil ħadd ieħor. Kapaċi nagħtu tama lil ħadd ieħor. Kapaċi ngħidulhom bħalma kiteb il-poeta William Cowper, hemm majn ta' dem għalik miftuħ. Sewek qed titkellem ma' ħabibek jew mal-kuġin tiegħek u minnu. Hemm għajn ta' dem għalik miftuħ mill-vini ta' Emmanuel. U l-midneb taħt l-arar mixħut jissaffa mit-tebat. Jiġrilu bħal Naaman. Jirċievu l-fejqan. Il-ħallil feraħ moribond. Fl-aħħar
sija ta' ħajtu. Min jaf kemm seraq u min jaf kemm għamel minn kollox malefattur il-Bibja tajdlu, wieħed li jagħmel id-denni u l-ħsara l-ħadd ieħor. U jħares lejn Ġesu u jara trakt qasira fuq is-salib tiegħu. Dan hu Ġesu ta' Nazaret, is-Sultan tal-Lut. Kont ħares lejn Ġesu dak il-ħin tajt sultan. Sultan imbiċċer, kollu dmija, ifflaġellat, qiegħed imsammar, ħajmut mewta misħuta qudiem Alla. Dak hu sultan. U frattant dak il-ħallil moribond qallu mulej Ġesu. Ftakar fija meta tidħol fis-salta tiegħek. Dik hija l-fidi. Inti tħares lejn Ġesu u tinsa li jekk innifsek l-univers, il-familja, kollox. Tiffoka fuq. Il-ħallil feraħ moribond għax rada lajn biswit bħalu għalkemm vili fil-fond ninħall bid-dnub mqid bħalma Ġesu wedu l-ġenna dakinhar stess. Hekk ukoll Ġesu idaħħalna fil-glorja tiegħu jekk aħna nduru lejh b'fidi sempliċi. Ħaruf għażiż, demmek prezzjuż, potenti jibqa' żgur għaddew 20 seklu u d-dem ta' Kristu għadu potenti, għadu kapaċi naddaf, għadu kapaċi jirrestawrana malla, sakemm il-Knisja b'kull nur teħles minn del id-dnub. Mindu bil-fidi xrobb mill-lajn ta' riġlejk u idejk imħabtek biss tenni lill-qalb, sakemm nasal jihdejk. Mhix qed ngħidlek l-Evanġelu l-iskop huwa biex jagħmlek ferħan issa. L-iskop tal-Evanġelu huwa biex inti tkun restawrat malla. Biex tikseb il-maħfra minn għand Ġesu. Biex tkun paċi malla. Biex tingħatalek tama eterna. Minn Iva. La darba jkollok il-maħfra tal-Alla tkun ferħan. Issir ferħan, anzi aktar minn kwalunkwe bniedem ieħor taħt il-kappa tax-xemx. Naaman urina kif b'obbedjenza tal-fidi nirċievu il-fejqan. Nirċieva fejqan fiżiku, fejqan fil-ġisem. Il-ġdiem tiegħu marlu. David tkellem dwar ġdiem jew dwar ħmieġ wis iżjed gravi minn hekk fis-Salm tiegħu 51. Lill-Alla qallu ħsilli mill-inikwità tiegħi, mill-ħażen tiegħi. Naddafni minn dnubi. O kieku il-kol kemm aħna, u kieku il-poplu Malti jifhem il-problema fid-dinja mhix il-politika, mhix l-edukazzjoni ħażina, mhijiex il-faqar, mhix l-ignoranza, hija d-dnub. Il-fatt li aħna ninsabu miġġielda malla. U Alla qed jgħidilna issa huwa l-opportunità. Dur lejja u tkun salvat. Ġwanni għamilha tant sempliċi fil-ittra tiegħu fil-bidu tal-ittra. Id-dem ta' Ġesu Kristu ibnu inaddafna minn kull dnub. Id-dem ta' Ġesu Kristu. Forsi min tixtifhimha? Ħadd tagħmel bħal Naaman, ġifieri tgħid qabana u farfar mhux tajbin biex naħasel fihom. Li Alla għandu metodu wieħed għas-salvazzjoni, metodu wieħed, u l-metodu tiegħu huwa metodu effettiv u Alla ma jiġbax jgħid li kwalunkwe metodu ieħor ivvintat mill-bniedem ma jgħodx. Qudiemu ma jgħodx. Id-dem ta' Ġesu Kristu. Inti tgħid ma kif jista' jkun Ġesu ta' Nazaret mislub 2000 sen ilu jista' jeffettwa lili u jikseb lil maħfra. Min qed jgħidlek biex tifhimha? Alla qed jgħidlek biex temminha. Il-ħsibijiet tal-Alla mhumiex il-ħsibijiet tagħna. Ara ma taħsibx illi Alla qed jgħidlek ifhem kollox, imbagħad ersaq lejn Ġesu. Tilħaq tmut. Tilħaq tmut ta' 100 sena ma kemm 120 sena, tilħaq tmut. Għax ma tistax tifhem. Alla tagħna x-xhieda tiegħu. Min għandu liben għandu l-ħajja. Min m'għandux liben tal-Alla m'għandux ħajja. Taħsbu li intom li mingħajr raġuni Ġesu qalilna jekk ma surux bħal tfal ġkejknin?
Ma titlux fis-Satna smewwiet. Ma tfalx kejknin. Warrab il-gburija, neħi supervja. Aċċat kull impediment, kull tfixkil, dur lejn Ġesu. Dur kif int. Maħmuġ, ingrat, idolatra, immorali, ħallil, giddib, insubordinat, dur lejh kif int. Ħaruf talla, jinġej. Jinġej. Illum, Ġesu huwa s-sultan irxuxtat. Huwa s-sultan eżaltat fl-ola smewwiet li iva jagħti l-indiema u l-ħajta dejjem lin-nies tiegħu. Għal darb'oħra. Toqgħodx tipprova tindovina min huma n-nies tiegħu, in-naċ tiegħu. Hu kapaċi jsibek. Kapaċi jiftaħlek widnejk. Ġesu qal in-naċ tiegħi jisimgħuh leħni. In-naċ tiegħi jisimgħuh leħni. Mur għandu. Dan huwa l-appell tal-Evanġelju. Mur għandu. U għal-profeta fejjiqi. Naaman tfejjaq minn Eliżew, Ġesu fejjaq wisq aktar. Imġidma bħala prova, bħala evidenza li kapaċi jagħmel bħalma qajja mill-Lażru mill-mewt, bħala prova li meta qal jien hawn min il-ħajja min jemmen fija avolja jmut, jerġa' jgħix. U min jgħix jemmen fija ma jmut qatt. Kieku għajna naqraw l-istorja ta' Naaman immedjatament wara li qallu issa naf li m'hemmx Alla fl-art kollha li f'Iżrael. Qallu mela jekk jogħġbok aċċetta rigal minn għandi u rid jagħtih preżent. Tibdil tal-ħwejjeġ u l-deb u l-fidda li kellu miegħu. Eliżew qallu xejn. Xejn. Maħfra u tindif b'xejn. In-nies jridu jħallsu, in-nies jagħmlu minn kollox biex jindafu. Minn kollox. Lesti jmorru fil-purgatorju ma jeżistix. Lesti jagħmlu tewbiet u jġorru ktajjen wara ma saqajhom. Lesti jagħmlu minn kollox. Imbasta nħallas. Il-kburija. Neħħi l-kburija. Imberkin l-foqra fl-ispirtu. Għax tagħhom jessal ta' smewwiet. Il-ħlas tal-dnub u għal-mewt, dak li ħaqek. Il-ħlas tal-dnub, il-salarju, il-paga li għafjat id-dnub u għal-mewt. Mewt fizika, mewt fl-infern. Imma lotja b'xejn talla. Hija l-ħajja dejjem. Permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Jalla, il-kol kemm aħna hawnhekk, nkunu kapaċi ngħidu b'konvinzjoni iva. Di lotja b'xejn il-qajda. Hija tiegħi qed ngħixha u jinkrat fi żmien u għall-eternità lejn Alla l-imbierek. Amen.